In-nuqqas ta' rieda biex tiġi miġġielda l-problema ta' ħasil ta' flus timmina l-isforz Ewropew għall-protezzjoni tas-sistemi finanzjarji. Dan qalitu Vera Jourova, Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja, waqt konferenza tal-aħbarijiet f'dar l-Ewropa fit-tmiem l-ewwel ġurnata tagħha minn żjara ta' jumejn f'pajjiżna fejn iltaqet mal-Prim Imħallef, Ministri tal-Gvern, l-FIU l-Avukat Ġenerali. Hija elenkat in-nuqqasijiet kif huwa miġġieled il-ħasil ta' flus pajjiżna u għalhekk il-ġimgħa se tiltaqa' mal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u l-MFSA biex tistaqsi għala Malta ma rratifikatx kompletament id-direttiva kontra l-ħasil ta' flus. Brabta ma dak li ġara fil-Pilatus Bank, il-Kummissjoni talbet lill-Awtorità Bankarja Ewropea biex tinvestiga l-loti tal-liċenzja mill-MFSA u toffri soluzzjonijiet. Malta hija fost 7 pajjiżi Ewropej b'dawn in-nuqqasijiet u qalet li jeħtieġilha tagħmel ħafna aktar biex turi progress. Evidenti nuqqas ta' kapaċità u rieda li l-FIU tinvestiga ddikjarat Jourova u qalet li jekk dan ma jseħħx tiġi affettwata l-Ewropa kollha. Brabta mal-iskema tal-beħ tal-passaport Malti li ngħata lil 700 individwu sissa, dan jaffettwa lill-Unjoni direttament minħabba dritt tal-moviment ħieles u għalhekk se tkun qed tara li tiġi nfurzata l-klawżola ta' residenza li huwa evidenti li f'pajjiżna mhux il-każ u li jkun hemm rabta ġenwina mal-pajjiż. I think that the Commission has to repeat the concerns that we must not enable the suspicious people to come to Europe to get the citizenship through an easy way. To use the citizenship for some kind of money laundering or even the people who could pose some security threats. Dwar nuqqasijiet fl-FIU bħalissa għaddejjin proċeduri legali kontra Malta dwar ksur ta' regolamenti. Jourova iddikjarat li se tara jekk hemmx konnessjoni bejn il-każi investigati minn Karwana Galizja. Dan kollu jeddet is-sigurtà tal-Unjoni Ewropea qalet Jourova u s-saltna tad-dritt li ma teddida Jourova hija impenjata li dan ma jseħħx. Jourova qiegħda tanalizza wkoll fiex waslu l-investigazzjonijiet brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Defne Karwana Galizja biex tivverifika jekk humiex minnhom allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fl-ogħla livelli tal-Gvern Malti. Jiġiet Malta wkoll biex toffri l-għajnuna ta' istituzzjonijiet Ewropej bħal Ewropew biex tgħin fl-investigazzjonijiet. Il-Kummissarju Ewropew qalet li huwa fl-interess tal-Kummissjoni li toħroġ il-verità kollha u jinqabad il-mandant tal-qtil ta' Karwana Galizja. Il-libertà tal-istampa tinsab medda madwar l-Ewropa għaliex il-problema f'Malta hija problema għall-Unjoni, iddikjarat Jourova.